Flaqa mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ, il-Prim Ministru Robert Abela esprima l-ħerqa tiegħu biex ikompli jiżdied l-attiviżmu taż-żgħażagħ fil-politika sabiex ikomplu żgħażagħ li jixprunaw aktar bidliet f'pajjiżna. Flaqa f'Kastilja, il-Prim Ministru innota kif iż-żgħażagħ mhux biss huma katalisti għall-bidla iżda bil-vuċi tagħhom jista' jisfidaw l-istatus quo, jinfluwenzaw bl-idejat tagħhom u flimkien ikomplu jimbuttaw riformi li jagħmlu differenza tanġibbli f'ħajja in-nies. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern jemmen li ż-żgħażagħ għandhom jibqgħu jkunu fil-qalba ta' deċiżjonijiet u saħaq dan f'kuntest ta' twaqqif tal-Youth Advisory Forum imħabbar flaqa tal-Kabinett maż-żgħażagħ. Il-ġimgħa se jkunu qed jingħalqu l-applikazzjonijiet għal dawk bej is-16 u l-35 sena li jixtiequ jkunu parti minn dan il-forum. Dr. Abela irrimarka li dan il-forum se jitlob impenn u se jkun strument importanti ta' konsultazzjoni maż-żgħażagħ fuq temi nazzjonali. Il-President tal-KNZ Maraja Żammit laqet b'mod pożittiv it-twaqqif ta' dan il-forum u l-fatt li l-KNZ se jkollu rappreżentant fost id-9 membri tiegħu filwaqt li se jkunu parti mill-bord tal-għażla biex 8 żgħażagħ oħra jservu għal terminu ta' 18-il xahar. Qalet li l-forum se jkun opportunità tajba biex il-Kunsill iwassal l-opinjonijiet taż-żgħażagħ fuq bosta suġġetti. Sostniet li dan se jsir ukoll fil-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Żammit spjegat ukoll kif il-KNZ jirrappreżenta firxa wiesa ta' żgħażagħ mhux biss studenti iżda anke ħaddiema. Laqet ukoll il-ħtieġa li l-attiviżmu taż-żgħażagħ ikompli jissaħħaħ u ppreżentat lill-Prim Ministru il-pjan ta' ħidma tal-KNZ għat 12-il xahar li ġejjin.